Arem il-ktib tal-profeta Iżajja. Minħabba f'Sion ma nediex, minħabba f'Ġerusalem ma niskoċ, sa ma tfeċ bħal di l-ġustizzja tagħha, tħeġġeġ bħal torċa is-salvazzjoni tagħha. Il-ġustizzja tiegħek qatt jaraw għall-ġnus, u s-seb tiegħek jaraw ħislatin kollha. B'isem ġdid qatt isejħulek, isem li qatt jażlu fom il-mulej. Qatt tkun kuruna ta' ġmiel fit il-mulej u diadema ta' sultan fit Alla tiegħek. Ma jgħidulekx aktar l-abbandonata, lanqas lill-artek l-imħarbta, lilek qatt isejħulek għax tifija, u lill-artek qatt jgħidula għarusa għax l-għaxqa tal-mulej fik, u artek qatt titarras bħalma għarus jitarras xebba, hekk jitarsek il-bennej tiegħek, u bħalma l-għarus jitaxxaq b'arustu, hekk jitaxxaq bik Alla tiegħek. X'għandru fost il-popli kollha leġubijiet tal-mulej. Għandu lil-mulej għanja ġdida, għandu lil-mulej fl-art kollha, għandu lil-mulej birku ismu. X'għandru fost il-popli kollha leġubijiet tal-mulej. Ħabbru minn juma għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu. X'għandru fost il-ġnus is-seb tiegħu. Fost il-popli kollha leġubijiet tiegħu. X'għandru fost il-popli kollha leġubijiet tal-mulej. Għatu lil-mulej familji tal-popli, għatu lil-mulej seb u qawwa, għatu lil-mulej is-seb ta' ismu. X'għandru fost il-popli kollha leġubijiet tal-mulej. Inxteħtu qudiem il-mulej, tiżjien qaddis, tredu quddiemu, nies kollha tal-art, jgħidu fost il-ġnus, il-mulej isaltan u jiġġudika il-popli bis-sewwa. X'għandru fost il-popli kollha leġubijiet tal-mulej. Arem l-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil-Korintin. Uti. Hemm diversi doni, imma l-istess wieħed hu l-Ispirtu. Hemm diversi ministeri, imma l-istess wieħed hu l-mulej. Hemm diversi ħidmiet, imma l-istess Alla li jaħdem kollox f'kulħadd. Lil kull wieħed tingħata r-rivelazzjoni tal-Ispirtu għal ġid ta' kulħadd. Lil wieħed kliem l-erf mill-istess Spirtu, lill-ieħor il-kelma tas-sapjenza mill-istess Spirtu, lill-ieħor il-fidi mill-istess Spirtu, lill-ieħor id-don tal-fejqan mill-istess Spirtu, lill-ieħor is-seta tal-mirakli, lill-ieħor id-don tal-profezija, lill-ieħor id-don tal-għażla tal-ispirti, lill-ieħor diversi ilsna, lill-ieħor it-tifsir tal-ilsna. Dan kollu jaħdmu l-istess Spirtu wieħed li jqassam lil kull wieħed kif jogħġbu. Alleluja, alleluja. Għal dan Alla sejħilkom permezz tal-Evanġelju biex ikollkom sem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien sar It-Tieġ f'Kana tal-Galileja u Ġesu kienet hemm. Ġesu kien mistieden għat-Tieġ wkoll flimkien mad-dixxiepli tiegħu billi ma kienx fadal iżjed inbit. Ġesu qaltlu: "Ma għandhomx inbit." U Ġesu qalilha: "X'hemm bejni u bejnek, mara? Is-sija tiegħi għadha ma waslitx." Ġesu qalet lill-qaddejja: "Għamlu kull ma jgħidilkom hu." Issa kien hemm 6 ġarar tal-ħaġar imqiegħda hemm għar-rid tal-purifikazzjoni tal-lut. Kull waħda minnhom tasa xi 100 jew 120 litru. Ġesu qal lill-qaddejja: "Millew il-ġarar bil-ilma." U dawk imlewhom sax-xifer. Imbagħad qalilhom: "Issa ħudu minnu u newluh lil dak li qiegħed joħsib il-mejda." Huma marru jagħtulu u taq l-ilma mibdul f'inbit u billi ma kienx jaf minn ġie, għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, sejħ lill-għarus u qallu: "Kulħadd l-inbit it-tajjeb iservi l-ewwel. Meta mbagħad ikun ħadhom, iġibu dak jkun anqas tajjeb. Immint l-inbit it-tajjeb irfajtu sa issa." Dan li jagħmel Ġesu f'Kana tal-Galileja kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu bih wera l-glorja tiegħu u d-dixxiepli tiegħu emnu fih. Dan hu t-tieni ħadd ta' matul is-sena u tema li nsibu fil-qari tal-lum hi t-tiġijiet. Fl-ewwel qari, Iżajja jikteb dwar ir-ritorn ta' Iżrael mill-eżilju tal-Babilonja.
Israel m'għandux iżjed minn ix-xistħi imma jkun imbierek u dan tarah id-dinja kollha. Isaja jqabbel dan ma' festa ta' tieġ. Alla se jiżżewweġ lil poplu tiegħu għax iħobbu. Fil-Bibja kollha, Alla jaħdem biex idaħħalna l-koll fil-ħajja divina. U jwettaq dan iż-żwieġ permezz ta' Kristu, Ġesu u l-arus li jiżżewweġ lill-arostu, il-Knisja. Fil-qari tal-Vanġelu naqraw dwar tieġ ieħor, it-tieġ ta' Kana, fejn Ġesu jagħmel l-ewwel miraklu tiegħu. Dan għandu x'jaqsam mal-inbit li hu simbolu ta' ħajja divina. Marija tgħid lil Ġesu li fil-festa spiċċalhom l-inbit. U din żgur problema għal min qed jorganizza u għal mistednin. U lil Ġesu tridu jagħmel xi ħaġa. Marija tgħid lil qaddejja, għamlu kull ma jgħidilkom hu. Marija tgħid dan lilna wkoll. Nitalmu nisimgħu il-leħen ta' Ġesu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Ġesu jisma' minn ommu u jgħid lil qaddejja biex jimlew il-ġara ritwali sa' xfar bl-ilma u jibdel l-ilma f'inbit. Issa kien hemm ħafna u tgħid x'toma tajba kellu. Bl-istess mod, Ġesu jagħtina l-ħajja divina li ma tintemx u jġib il-paċi u l-ferħ lir-ruħ tagħna. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!